L-avveniment tal-aħħar tas-sena nista' ngħid kien suċċess kbir, kuntenti ħafna bl-ammont ta' nies li ġew lej il-belt. Nismaw li għal darb'oħra lħaqna ammont ta' viċin ta' 40,000 ruħ. Ma jidirx li kien hemm inċidenti u ħafna min-nies, ħafna l-inqas mill-kummenti li rċevejna kienu pożittivi ħafna. In-nies jidher li ħadu pjaċir anke l-fatt li frixna matul il-belt madwar il-belt kollha jidher li oġbithom in-nies u anke l-arranġamenti ta' trasport li għamilna jidher li kienu ta' suċċess ukoll. Aħna kuntenti ġifieri bil-konkurrenza tan-nies, kienet serata pjaċevoli li naħseb ġifieri kull min ġie sodisfa ruħu. Kien avveniment li ġab li ħafna nies minn madwar gżira kollha ta' Għawdex lejn ir-Rabat fejn assistew għal performance mill-aqwa tal-band Wintermute u anke kantanti oħra lokali. Kien hemm konkurrenza qawwija, eluf ta' nies ħonqu propju il-belt ta' gżira ġew anke numru konsiderevoli ta' nies minn Malta illi għamlu weekend f'Għawdex u allura kien avveniment li irnexxa. Li osservajna huwa illi kulħadd żamm prezzijiet moderati u għalhekk kulħadd kellu id-daqqa tax-xogħol tiegħu naturalment pas-soltu hemm min jgħidlek li mar tajjeb ħafna u hemm min qal li mar mhux ħażin.